Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid li ma jistax jagħti data meta l-estensjoni tal-Power Station tal-BWSC ser tgħaddi għand l-Enemalta. Minkejja fl-aħħar ta' Settembru il-Ministru Tonio Fenech inqal li l-Power Station tal-BWSC ser tibda topera u tgħaddi għand l-Enemalta fit-tieni ġimgħa ta' Ottubru, it-tlieta filgħodu il-Prim Ministru ammetta li m'għandux data meta ser isir dan it-trasferiment. Fi kliem il-Prim Ministru, il-Power Station tal-BWSC tgħaddi għand l-Enemalta meta jkun sodisfattu. Għandek data ma? Meta jitlest, le, m'għandix id-data, għaliex id-data tiddependi meta nkun sodisfatt jien. L-estensjoni tal-Power Station tal-BWSC ilha mitfija mill-21 ta' Novembru, kif kien żvela fil-Parlament id-deputat Laburista Joe Mizzi. Waqt żjara fuq il-post tal-mina tal-Interconnector għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru ma kienx jaf jagħti prezz ta' kemm ser jiġi jiswa l-prezz tal-elettriku permezz tal-Interconnector. Dik ikun tal-proġett huwa l-estillum. Għandna idea ta' kemm jiswa kull unit elettriku mill-misqalija. Illum le. Lorenz Gonzi qal li għadhom iridu jsiru negozjati dwar il-prezz sakemm titkompla l-ħidma tal-Interconnector. Minkejja li fl-aħħar jiem rapport ippubblikat mill-Kummissjoni Ewropea sab li l-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna huma fost l-ogħla fl-Ewropa, għal Lorenz Gonzi dan mhux veru. L-istqarrija li aħna għandna fost l-ogħla prezzijiet fl-Ewropa mhijiex korretta. Malta għandha prezzijiet illi imissu mal-average mal-medja Ewropea. Fl-istess rapport ġew anke pubblikati tabelli li jikkonfermaw li fl-2010 u fl-2011 il-kontijiet tad-dawl f'pajjiżna kienu l-ogħla mill-2004 l-hawn.